Din hija ġimgħa speċjali għal Missidjani għaliex qed jiċċelebraw il-festa titolari lil San Giuseppe. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' din is-sena qegħdin isiru f'ambjent differenti minn kif jafuh il-Missidjani. Sa ftit ta' żmien ilu, il-karozzi kienu kważi jħokku mal-adba tat-Tsuntier u faċċata tal-Knisja Parrokkjali kienet waħda mill-aktar toroq traffikużi f'Malta li ta' kuljum tieħu eluf ta' vetturi fi triqithom lejn il-belt. Minflok inħolqot pjazza ġdida u spazji riġenerati li tlestew f'dawn il-ġranet bħala parti mill-proġett tal-Imsida Creek li qiegħed isir mill-Infrastructure Malta. Din hija milestone oħra għal proġett tal-Imsida, milestone importanti għaliex issa qegħdin nagħtu spazji miftuħa ġodda l-Imsida qatt ma kellha. Proprju hawnhekk pjazza ta' kważi 2200 metru kwadru, id-daqs più o meno ta' Pjazza San George fejn qabel kellna essenzjalment triq ta' 4 lanes. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steven Lul, spjega li flimkien ma' parti mill-promenat tax-Xatt, il-pjazza l-ġdida hija maħsuba biex toffri aktar spazju miftuħ, sigur u aċċessibbli għar residenti u l-viżitaturi. Fi żjara fil-pjazza ma' uffiċjali ta' Infrastructure Malta u l-Kunsill Lokali, il-Ministru għall-Infrastruttura li ppjanaru x-xogħol Jonathan Attard innota li ż-żmien imwiegħed għal dan l-ispazju ġdid miftuħ għall-komunità ġie rispettat. B'sodisfazzjon ninnota li l-iskadenzi marbuta ma' twettiq tal-pjazza bħala parti mill-proġett hawnhekk fl-Imsida inżammu b'tali mod li issa l-komunità tal-Imsida tista' tiċċelebra il-festa liberament u anzi aħjar mis-snin ta' qabel għaliex issa għandhom pjazza ġdida li fiha jistgħu jużawha għall-iskop mhux biss tal-festa ma wkoll għall-iskop soċjali u komunitarji tagħhom. Fil-waqt li dawn iż-żoni issa huma miftuħin għall pubbliku, ix-xogħlijiet fuq il-bqija tal-proġett għadhom għaddejjin. Fosthom hemm l-irfinar taż-żona wara l-pjazza biex tkun tista' ssir il-purċissjoni. Il-Ministeru għall-Infrastruttura qal li l-Gvern u Infrastructure Malta jibqgħu impenjati li jkomplu bil-bqija tal-proġett b'mod responsabbli u effiċjenti biex il-komunità tal-Imsida u l-pubbliku jkomplu jgawdu minn ambjent modern, aċċessibbli u sostenibbli.